Li kieku l-isptar sal-luqa ma tħallix jitmermer u jaqa' biċċiet u bla investiment li suppost kellu jsir mill-privat, dan seta' jkun utilizzat bħala sptar ta' kwarantina f'każ ta' bżonn. Iddikjara dan it-tabib Frank Portelli li waqt il-programm NetLife staqsa x'se jiġri jekk f'Malta jidħol il-coronavirus. Aħna ġejna li għandna sptar Mater Dei li huwa sptar tajjeb, però ġiżgħar. Il-popolazzjoni tagħna kibret. Għaw ħafna barranin, għaw ħafna anzjani. Isu biex għamil leb kħiċir biex id-daħħal anzjan in an old people's home. Dik il-verità, għax m'għandniex sodod biżejjed u jekk ikun emerġenza fuq dal-virus, fejn ħanqeduhom. Pajjiżna bħal kull pajjiż ieħor mhux esklus milli jintlaqat minn kriżi medika kawża ta' infezzjonijiet, tant li fil-passat konna f'sitwazzjonijiet fejn kien hemm bżonn li ssir il-kwarantina. Tantu hekk li anke fil-passat pajjiżna kellu l-isptar tal-Lazzaret fuq Manuel Island li kien jintuża għal dan l-iskop fi żmien il-pesta. Illum pajjiżna jista' jaffordja biss ftit sodod biex iservu ta' kwarantina. Il-pesta daħlet f'Malta. Ġi bastiment San Nikola minn Aleksandria. Edoħ mar samxiet, ma jistax jinżel, ħadd ma jista' jinżel, l-ekwipaġġ kienu 12. Spiċċaw mitu ħafna minnhom. Tellaw il-gwardjani biex jisirqu minn fuq dal-bastiment. Bek ġiet Malta. Serqu minn hemmhekk, dawn li serqu qabdithom il-pesta u mietu. Il-kwarantina hija l-akbar forza li għandek kontra dal-virus. It-tabib Portelli appella biex kun hemm it-testjar serju u mhux il-barranin jitħallew jidħlu f'Malta bla ebda problema.